Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija qed jitlob li tinfetaħ inkjesta indipendenti dwar il-każ ta' membru tal-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar li nġibet Malta b'ajruplan privat sabiex tivvota fuq l-applikazzjoni tal-proġett fuq l-art tal-ITS f'Pembroke. Idrin Delija qal li din l-istorja u l-fatti kif qed jirriżultaw qajmu diversi domandi. Fost oħrajn, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija saqsa jekk din hix l-ewwel darba li l-Awtorità tal-Ippjanar batet ajruplan privat biex membru tal-bord jinġib għal-laqa f'każ li dan ġara meta ġara u jekk le għaliex issa. Idrin Delija saqsa wkoll jekk Jacqueline Ġili kienx taf bil-laqa minn qabel u jekk kisbitx permess biex issiefer, jekk kellha permess, allura għaliex l-Awtorità tal-Ippjanar bidlet il-ħsieb. Saqsa wkoll jekk Jacqueline Ġili ma kellix permess biex issiefer hi kienx sfurzata li tiġi jew ridet li tiġi min jedda, jekk kienet sfurzata biex tiġi min kien li għamlilha pressjoni, jekk kienet id-deċiżjoni tagħha li tiġi lura għalfejn intużaw flus il-poplu. Kollox beda meta ġie żvelat illi Jacqueline Ġili li vvotat favur dan il-proġett u li tokkupa l-kariga ta' direttur fid-Dipartiment tal-Kuntratti inġibet Malta minn sqallija fejn kienet vaganza abbord ajruplan privat fid-9:09 ta' filgħodu dakinhar tal-laqa. Saħansitra Ġili daħlet tard għas-smigħ tal-laqa. Wara li vvotat favur dan il-proġett dakinhar filgħaxija l-ħabta tas-6:30 ta' filgħaxija jittieħdet lura sqallija biex tkompli bil-vaganza tagħha. Kelliem għall-Awtorità tal-Ippjanar ikkonferma l-istorja li oriġinat fis-sit elettroniku newsbook.com.mt. Madankollu ma twiġbux mistoqsijiet dwar kemm ġie jiswa l-vjaġġ u jekk fil-verità dan il-vjaġġ kienx neċessarju. Tantu hekk li Ġili kienet nieqsa minn 29 laqa minn 75 laqa li fihom ittieħed xi tip ta' vot dwar xi żvilupp. Il-proġett kien approvat b'10 voti favur u 4 kontra. Fost dawk li votaw kontra kien hemm id-deputat nazzjonalista Martes Portelli.